M'intix il-vera mamma tiegħi. Kont bil-qiegħda f'tal-linja wara omm u tifla ċkejkna li deher li kellha burdata ħażina. L-omm kienet bjonda waqt li t-tifla kienet tidher Asjatika. It-tifla kienet bla sabar u bdiet teqret tibki għal xejn b'xejn u deret irrabjata għal omma. Int ma tħobnix tnervżet it-tifla waqt li bdiet tħares blikraħ lejn omma. U żgur li nħobbok, ħanini, irrispondiet l-omm waqt li tata bewsa. Għalfejn qed tgħid li ma nħobbokx? It-tfal tal-iskola qaluli li għax jien adottata inti ma tistax tħobni bħal mamma ta' veru? Jien minix bħal oħti li inti l-vera mamma tagħha? L-omm ħarset lejn it-tifla. Taf x'inhi l-unika differenza bejn li kieku wellidtek jien u li adottajtek? It-tifla għall-ewwel ma tkellmet xejn, iżda wara ftit gemgmet x'inhi d-differenza. Għax int tifla adottata jfisser biss li minflok gbirt ġo żaqqi, gbirt ġo qalbi.